Qatt akbar mis-soltu ta' Quick App feġġeja jew ħafna jsejħulhom bħala Shooting Star jimlew is-sema tal-Gżejjer Maltin fil-jiem ta' madwar il-Festa ta' San Lawrenz jum l-10 ta' Wissu. Il-fenomenu jissejjaħ id-dmuħ ta' San Lawrenz. Basikament dan jiġri għax id-dinja tgħaddi minn post fl-ispazju li fil-passat kienet għaddiet kometa. Minħabba f'hekk, meta ngħaddu minn hemm, ġebel żgħar li jkunu ġabdew jinħarqu jidħlu fl-atmosfera tad-dinja u aħna dawn narawhom qishom feġġejja. Skont it-tradizzjoni wieħed għandu jagħmel xewqa waqt li jkun għaddej dan l-ispettaklu fis-sema u din issir realtà. F'diversi partijiet madwar Malta, Maltin u turisti saru jinġabru biex għal ftit sigħat jaraw il-faxxi tad-dawl jixelu s-sema. Postijiet lillum saru sinonimi għal dan u madwejra t'għawdex l-aħrax tal-melliħa u kif ukoll ħad-dingli qrib l-irdum. Intant b'rabta mal-astronomija, l-Aqda Maltija tal-astronomija se tellaq attività bl-isem ta' lejla fid-dwejra fil-lejla tal-24 ta' Wissu fid-dwejra t'għawdex fejn fija il-pubbliku huwa mistieden imur u japprezza dak li nistgħu naraw mid-dinja fl-ispazju.